wieħed li xandart il-fema li mhux minnu li xaħat barrani Michele Acciard seraq ix-xogħol ta' De Soldanis babsu stampaħ f'ismu, fuq ix tibbaża l-fema tiegħek? Sewa, mela l-istorja ta' dan il-ktieb hija interessanti mhux ħażin. Għaliex dan il-ktieb l-ewwel nett De Soldanis kien bagħtu Ruma liċ-ċensur. U iċ-ċensur għamel żewġ kummenti fuq dan il-ktieb interessanti. L-ewwel waħda kienet illi kien miktub ħażin bit-Taljan. Kien fi ħafna żbalji bit-Taljan, diffiċli biex tifhmu. U t-tieni nett kien hemm kummenti wkoll fuq l-ordni. Illi l-ordni ġiet Malta u serqet ħafna mid-drittijiet illi kellhom il-Maltin. Issa, meta dan il-ktieb bagħtu Ruma, iċ-ċensur qallu biex ibiddilhom dal-affarijiet fejn ikkritika lill-ordni. Meta ġie lura De Soldanis, il-ktieb ġie stampat, De Soldanis stampaħ ġifieri, kif kien fl-oriġinali ġifieri mingħajr ma biddillu xejn. Issa fuq din qalet polemika għax kien min jgħid li mhux veru. Id-dokumenti li sibtina juru illi il-Papa kien anke qabad l-avukat Cinotti illi dan eżamina l-ktieb u sab dak li għatlek li kien hemm kontra l-ordni u qallu biex ibiddilhom. Fil-fatt, x'ħajjiġri dan? Ħajjiġri illi De Soldanis ħajkollu jitla Ruma. Għall-ewwel kienet ix-xitwa ma talax, imma mbagħad kellu jitla Ruma. U l-Papa qallu biex jagħmel apoloġija lill Gran Mastru. Fil-fatt ġu lura Malta, issa l-ktieb la ħareġ kien għaliex De Soldanis qal illi dawk iż-żewġ kapitli mhix hu kitibhom, imma nafu li hu kitibhom. Fil-fatt kif qegħdin ngħidu kellu jitla Ruma biex jispjegahom u waħħal f'dan Michele Acciard li kiteb dawn iż-żewġ kapitli.